Mill-jum tal-erba, pajjiżna beda juża s-sistema tat-testjar għal COVID-19 li jagħti riżultat f'qasir żmien, magħrufa bħala rapid testing. Dan tħabbar mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn, konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-budget li ressaq il-Gvern u l-investiment li tisir fis-settur tas-saħħa. Id-Deputat Prim Ministru qal li tlieta waslu 20,000 kit għal rapid testing, filwaqt li sa tmiem il-ġimgħa se jaslu 50,000 kit oħra. Chris Fearn spjega li r-rapid testing ukoll se jkun qed jintuża fl-ajruport. Illum ħaniftħu l-ewwel hub ġewwa Florjana illi ħad tkun dedikata għal rapid testing. Fil-ġimgħa li ġejja niftħu tieni hub fin-Nata fuq ta' Malta u nibdu noffru dan is-servizz ukoll għal passiġġiera li jkunu ġejjin minn pajjiżi differenti. Eventwalment nestenduh għall-għaliema fl-iskejjel u anke għan-numru ta' studenti skont il-pariri li jkunu qegħdin noħorġu meta naslu għal dak il-punt u wkoll fil-kura primarja. Qegħdin nużaw ukoll għal-pazjenti u għall-istaff ġodġija tal-anzjani. Intant, waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet, id-Deputat Prim Ministru qal kif dan il-budget qed jalloka somma rekord ta' 824 miljun euro. B'din is-somma tista' tiżdied jekk ikun hemm bżonn aktar fondi sabiex tiġi miġġielda l-pandemija. Din is-somma hija 4 darbit iżjed minn dak li alloka fl-aħħar sena tiegħu Gvern Nazzjonalista. Fost il-miżuri li semma d-Deputat Prim Ministru hemm dak tal-binja ġdida tal-outpatients. Bl-iskavar se jibda s-sena d-dieħla filwaqt li se tkun lesta sal-2024. Tul is-sena d-dieħla se jkompli x-xogħol fuq iċ-Ċentru Reġjonali Fraħa ġdid u fl-2022 se jkun qed jibda xogħol fuq ċentru reġjonali ġdid fit-tramuntana tal-pajjiż. Qal li l-politika tal-Gvern hija li s-servizzi tas-saħħa jkunu viċin in-nies fil-komunità. Dan se jkun qed isir bix-xogħol ta' rinnovar fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira u dak f'Għawdex. B'dawn iż-żewġ proġetti huma mistennija li jinfetħu sal-aħħar tas-sena d-dieħla. Ħabbar ukoll li se jkunu qed jinfetħu 7 beret ġodda fil-Gudja, Ħalaxaq, il-Karkara, Marsa Xlokk, Santa Luċija, Ħal Tarxin u l-Belt Valletta. Fearn qal kif se jkun qed jinbena sptar ġdid tal-psikjatrija f'art viċin l-Isptar Mater Dei biex xogħol fuq dan il-proġett mistenniet lesta sal-2024. Qal kif is-sena d-dieħla se jiżdied iżjed li modernizzar fl-Isptar Monte Carmeli fejn se jitkompla x-xogħol fuq blokka numru 1 u se tkun qed titwaqqa blokka numru 10 sabiex issir ġnien terapeutiku għal pazjenti. Id-Deputat Prim Ministru Fearn qal ukoll kif matul l-2021 se jkun qed jingħataw iżjed mediċini b'xejn għal dawk bil-kanċer, l-HIV u għall-osteoporosi fost oħrajn.